Il-Labor moħu biss fil-problemi tiegħu innifsu, aħna moħna biss fik. Hekk sar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt konferenza tal-aħbarijiet li sejjaħ fid-Dar Ċentrali fejn spjega kif bejn iż-żewġ partiti ewlenin ta' pajjiżna hemm differenza kbira u ċara. Gvern li jrid li jħodlok u aħna li rridu natuk. Din il-ġimgħa fil-Parlament se jsiru diskussjonijiet fuq żewġ mozzjonijiet, waħda mresqa minn Roberta Bella u l-oħra minn Bernard Grech. It-tlieta fil-fatt bdiet diskussjoni dwar mozzjoni li ressaq Roberta Bella biex jipproteġi lilu nnifsu. Liġi li se twassal biex tnaqqas id-drittijiet taċ-ċittadini għal ftuħ ta' inkjesti maġisterjali. Minnaħa l-oħra l-mozzjoni tal-ħamis mill-Partit Nazzjonalista se tiddiskuti liġi li permezz tagħha se jiġi indirizzat dak li verament qed jaffettwa lin-nies, l-għoli tal-ħajja. Gvern iffokat fuq innifsu u aħna li ħsiebna kif se ntejbu il-ħajja tiegħek. Dik hija d-differenza bejn il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista. Bernard Grech fakkar ukoll kif il-Gvern ta' Roberta Bella ġab lil pajjiżi oħra jarawna bħala pajjiż dejjem iktar mifni fil-korruzzjoni, tant li minflok qiegħed jidher aktar attrajenti għal negozji biex jinvestu, ir-reputazzjoni tagħna qed tidher iktar imtabna. Għandna gvern illi b'dak li qed jagħmel biex jipproteġi lil nnifsu ma jinteressax minn reputazzjoni ta' pajjiżna. Ma jinteressax li attira investiment b'saħħtu tajjeb u nadif lejn pajjiżna. Ma jinteressax illi l-ekonomija tagħna tkompli timxi l qudiem bis-sewwa biex inti ikollok kwalità ta' ħajja aħjar, biex ikun hawn investiment aħjar f'pajjiżna u biex ikollna aktar flus biex nindirizzaw l-għoli tal-ħajja. Għalhekk aħna dejjem għednilkom li bil-korruzzjoni tħallas int. Għax bil-korruzzjoni, fil-waqt li jisirqu flusna u flusek, ikun qegħdin jagħmlu isem ħażin lil pajjiżna. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jwassal appell lill-poplu Malti u Awċin. Malta hija taċ-ċittadini Maltin u Awċin kollha. Malti hija tiegħek. U allura inti wkoll għandek mhux biss dritt, imma għandek l-obbligu illi semma leħnek u tgħidlu le. Turi illi int ma jistax joħodlok id-drittijiet tiegħek biex jibqa' jiddefendi lilu nnifsu mill-korruzzjoni. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega kif l-għoli tal-ħajja qed iġiba bidejh il-Labor u issa qed janżel li jinjora l-konsegwenzi tagħha. Il-konsegwenzi tad-deċiżjonijiet ħżiena tal-Gvern jew tan-nuqqas tagħhom min qed ibatihom? Qed ibatihom il-poplu. Il-ħaddiema bil-pagi, iż-żgħażagħ u n-nies li jgħixu bil-benefiċċji soċjali fosthom l-anzjani min ħaddem bżieda fil-prezzijiet. U l-Gvern stess li qed jikkontribwixxi għall-għoli tal-ħajja u żieda fil-prezzijiet. Il-politika li ppreżenta l-Partit Nazzjonalista bħala parti mid-direzzjoni ekonomika tal-pajjiż tinkludi tneħħija tat-taxxa l ħaddiem u l-pensjonanti fuq kull żieda li tingħata fil-pagi u l-pensjonijiet għall-għoli tal-ħajja. U allowance ġodda l-pensjonanti biex anke min ma jħallas taxxa jgawdi minn dħul finanzjarju aħjar. Inklużi wkoll tax credits għal min ħaddem fuq kull żieda li jagħti lil ħaddiema u l-ħolqien ta' fond nazzjonali biex jagħti appoġġ finanzjarju l-operaturi Malti li jimportaw u jesportaw biex jitnaqsu l-ispejjeż li qed iwasslu għall-għoli tal-ħajja.